لورا ما كوما هناك نكملوا في هالينا وابداوا فرفرس ايكم على جدها المانا كيرت كالليا كيف انتي؟ ننسى بونورات اللي من الاول لا ولبس الانجرافات او هيك كنت سيرت على سته تحت وكل مش قدام عشان دايما يعرف كيف جاي اللورا تت بريبارنا عليك بوليتو طيب جراتسي جراتسي اين ما نراك يعني اين ما نراك في فات نحسب الدنيا الاول دار بالي نستوفي تشالمت نرينغراتسي اكثر فدوش اللي كنت حاولي فيها كوازي سنتي لو سنتي كوازي سنتي ديجا għalix minnem, ovvjament, kelli l-opportunità li niltaqa' ma' ħafna nies, rabbejt ċertu konfidenza fija nnifsi. U qisu meta kien ikolli proġett, qabel kont qed naqta' ħafna qalbi, imma grazzi għall-esperjenza li wkoll li kelli bħala preżentatur, tibda tiltaqa' ma' ħafna nies, ħafna sitwazzjonijiet. U titgħallem kif taf tajjeb inti li tibda tiltaqa' ma' persuna li mhix xejbena imperu, persuna li wara ħafna tbatijjer nixxilu. Kollu storja ta' suċċess. Allura, xtaqt li din is-sena ftit ta' xhur il-bogħod biss minn eluq snini li ħana laq 30. Xtaqt li niċċelebra bl-iktar ħaġa li nħobb nagħmel li hija l-mużika. Il-mużika, u allura ħankun qed nagħmlu kunċert briss Richmond Foundation. U jiena qed tisma' qed tapparti li dal-aħħar qed nisimgħu bih dan il-kunċert u da 30 sena ta' Kert Kalet ħalli nipprova nagħmel inqas minn 30 minuta biex neddedikaw minuta differenti għall-ħajja tiegħek. Inti intfajt fil-xena tal-ispettaklu mill-Eurovision, le? Isu minn xi sena u nofs qabel. Ma li Kert Kalle jaġi stabbilit fissu mill-Eurovision. Ekku, ekku. Kif fetti l-lek toħroċ għall-Eurovision? Tifibri fil-verità, anka saf tit snin ilu specialment, l-Eurovision kien għadu l-ikbar platform ġo pajizna. Dis-sena rajna l-X Factor Illi wassal semmek. Illi xorta rebbi, ovvjament, xorta ħajkolet imur l-Eurovision. Pero, allura biex jisek kollok l-ikbar platforma u Malta bil-fors Jow, mux bil-fors ta' Dak iż-żmien kienet? Dak iż-żmien kienet użgura xi social media llum ġurnata sarat iktar b'saħħitha allura tista' b'modi differenti tikseb ċertu popolarità wkoll. Però jiena personalment inħobbu l-Eurovision kull sena nkun qed narah ħafna drabi ma naċċettax xogħol fil-weekend tal-Eurovision biex nkun nista' noqgħod narah mal-familja u mal-ħbieb. U allura meta ovvjament sentej qabel kont erbaħt festival u l-Italja u ltqajt ma' songwriter bdejna nippjanaw il-songs għal-Eurovision. L-ewwel darba li ktibt miegħu kienet Over and Over. Il-laħwara. Kienet sena qabel, kont ġejt it-tielet biha, u mbagħad is-sena ta' wara eventwalment erbaħtu minn hemm. Il-ħajja tiegħi ovvjament ħadet direzzjoni differenti għax fil-li kont qed nistudja għal-xef u fil-li kont qed naħdem ħafna affarijiet differenti, ħdimt fuq l-ajruplan l-Ingilterra, ma mbagħad isu il-mużika ħadet daw l-axħar 10 snin. Fit 30 sena ra kemm biddilt affarijiet jiġifieri. Ekku. Mela, għajnet il-qola semmejt inna x-xogħol. Kemm il-xogħol differenti biddilt? Mullaħwina. Aħna qed nirdu nagħmlu nqas minn 30 minuta. Jew industri hija differenti. Mela, missejt ma l-industrija tat-televiżjoni. Eżatt, industrija tat-televiżjoni. Li kien xogħol. Ekku. Bħala ovvjament mill-ċistanta ovvjament. Fis-settur tal-pannelli, tas-solar panels. Enerġija. Enerġija solari, dak għadni involut ħafna fih. Fil-ċina, ovvjament, kont għamil. Periodu Total ta' erba' snin, plus li studijajt l-ITS. Għamil total ta' erba' snin naħdem fil-catering. Ħdimt fuq pala cabin crew, fuq aeroplan, fuq airline barranija. Ċiktar, ħdimt ġo fabrika tal-remotes, tal-cranes. Ħdimt pala accounts clerk, ġo kumpanija tal-irham. Daw kienu minn meta minn 16 sa 20 kienu ħafna. Semmejt li seba tipi differenti ta' xogħol, ta'? U probabbilment hemm iktar. Hemm oħrajn. Jista' jkun għax jien bniedem. Ix-xogħol kif tarah illi tip żgur ma tarahx illi lifelong? Le, daw ix-xogħlijiet li semmejt, ċertu xogħlijiet li semmejt, daw kienu qisu bej 16, bej 16 u 19 il sena, daw kont nagħmel 3 xhur erba u mbiddel sakemm isnisibt dak li nħobb jien palissa, sib bilanċ tajjeb bejn il-mużika u bejn l-imħabba li għandi lejn l-enerġija nadifa. U allura dawn iż-żewġ xogħlijiet, plus li ovvjament tkun fix-xena tal-mużika u televiżjoni, mbagħad ikollok ħafna isom commitments lejn kumpaniji li jkunu qegħdin jgħinuk biex tkun tista' twassal il-prodott tiegħek. All in all il-ġurnata tkun mimlija u x'ħażin. X'żammek imma għaddej iktar fil-mużika milli fix-xogħlijiet l-oħrajn? Naħseb l-iktar ħaġa li toġobni l-fatt li l-onet jibridem kreattiv.
Veri meta għamilt sentej isu għar. Jena fl-2012 kont erbaħt l-Eurovision. U fl-sena 2015 u 16, sorry, 14 u 15, ma tantx kienet ikolli affarijiet relatati mal-mużika, għat tifimni, għat il-mużika u Malta diffiċ li tkun full-time u għat intfajt fuq xol, il-xol tijaj 40 hours, 50 hours fil-ġima. U internament ma konx kontent, ġbiri forsi anka l-inkam kien aħjar, pero internament ma konx kontent. U allora rrit noħloq nsib bilanċ, fejjena mux totalment il-ħin kollu mużika, il-mużika hija sabiħa ma jekk issir xogħol issir tedjanti bħal kollu xogħol ieħor, u jekk jiena ħankun totalment xogħol biss, mbagħad qalbi u ruħi ħad tkun vojta. U allura krejaj dan il-bilanċ bejniethom it-tnejn. Tliet darbiet erba' fis-sena nkun qiegħed l-istudio u l-Italja naħdem fuq materjal ġdid. Ktib diski anka l-kantanti oħrajn barranin fuq record labels taljani. Kienet avventura verament sabiħa. Fl-2016 ingħatajt l-opportunità li nkun il-main character f'musical Rock of Ages u dik kienet xi ħaġa li lili reġa' ddiet it-tieni daqsxejn boost. Il-musicals huma l-qalbek ħafna. Ekku, ekku. Fil-fatt anke dal-weekend semmejna l-musicals ħankanta fit-Teatru l-Manuel l-ewwel darba f'ħajti. Okej. Iżvjara kemm kantajt postijiet. It-Teatru Manuel qatt ma kantajt qabel dan il-weekend. U ħajkun kunċert dedika ħafna. Nhar it-tnejn li għadda mort l-ewwel darba għal provi mal-orkestra. Għax il-kunċert ħajkun musicals, diski minn musicals differenti. U xit lajt fuq l-istage, l-ewwel darba bdejt nara l-plateja mill-punto di vista tal-istage. Kemm viċinu? Ħafna. U bdejt najt l-għallu ver, xan kanta għek, u kod vera isnijek, isnaqtu ma kanta. Viċin immens, il-teatru Manuel huwa ċaħġa unika fil-dinja, mux biss f'pajjiż. Fatti huwa l-eqdem teatru Malta u t-tielet l-eqdem fil-dinja. Fil-dinja, ekku. Nixtieq xi darba nippreżenta għalkemm tlajt kemm il-darba fuq u bħal minn jaf kemm il-ġurdin għadda minn hemmhekk. Imma qatt ma preżentaw xi darba mhux xi darba fil-viċin jaf jagħti il-każ li tinħoloq xi ħaġa hemmhekk għaliex tant hija intima li jkollok in-nies. U inti naf li tħobb li n-nies ikunu daqstant viċin tiegħek. Fil-fatt jiena naħseb hemmhekk fejn huwa diffiċli t-television. Ekku, fil-fatti t-television inħobbu ħafna, ma meta nkun qed inkanta fuq it-television ħafna drabi inħossni distanti ħafna. Ovvjament ħares lej magna. Qed ħares ekku, fl-aħħar mill-aħħar qed ħares lej kaxxa tista' tgħid ġiġa fuqha. Fil-fatt pereżempju anke meta ġieli kantajt fil-maratona ta' Puttino Cares jew hekk dejjem ikunu nkwetat għax jiena naqbes fuq l-speakers biex inkun viċin tan-nies ħalli nkun nista' ta' fil high five u hekk taqbel. Dak il-kuntatt ħobbu. Nħobbu ħafna dak il-kuntatt. Huwa importanti ħafna lija u nemmen illi dawn 10 snin karriera fil-mużika li kemmi li kienet biss suċċess minħabba ovvjament is-support li kelli minant il-Maltin għaliex jekk inti toħroġ diska u ma jisimawix għal xejn. Jekk inti kollok band u tkun ħaddoq x'imkien u ma jiġi ħadd għal xejn. Jekk inti tkun qed tagħmel programm ovvjament mhu qed jara ħadd għal xejn. Għalxej, tagħmlu għalik. Allura inti tola kemm tola fil-verità dejjem tittibqa' saqajk mal-art u għet minn l-iktar pariri li jommi u missi li dejjem zamme. Li huma viċin ħafna, inti klossew tal-familja, il-familja kollha. Il-familja. Tippratikaw fl-imkien mużika jew. Kevin Paul u parti mill-istess band li ndoqqu fl-imkien, ġifieri għandna xogħol u proġetti separati tagħna, però bħala band qegħdin l-istess band. Hija l-ieħor Kyle illi minn hawn ftit tal-ġibat oħra ħajsir papa. Dak l-iktar wieħed li għaġġel minnkom. Dak l-iktar fatt huwa setej iżgħar minni, ħajla setej biż-żewweġ ħajkun papa dalwaqt u huwa perit. Għażel linja kompletament differenti biż-żewweġ nutar. Ġifieri kompletament differenti. U ovvjament dan huwa ċapter verament sabiħ fil-ħajja tal-familja tagħna li ħan sir tiju, li jommi missi ħajsiru nanniet. Mela lestu ruħkom biex taraw ħafna ritratti fuq Facebook, ħafna ritratti fuq Instagram tan-neputi. Fil-fatt huwa il-familja hija importanti ħafna lija, naħseb u xi ħaġa li l-Maltin nibża il qegħdin nitilfu ftit imma għada b'saħħitha ħafna ġewwa pajjiżna ħafna iktar minn pajjiżi oħrajn huma l-valuri tal-familja illi għanna ġewwa pajjiżna. Qed taħseb li tifforma familja? Ara, jiena
ovvjament min isegwi l-Facebook jew l-Instagram tiegħi jafli għad relazzjoni, jafli. Et jaraw gdubus l-istess xoffa l kemm il-xar. Issa n xhur. Ġifieri mhux ħafna ħafna, ma li hija huwa rekord. Allura. Oġbitu t-toma. Rajtu. Ekku. Iva, fil-fatt il-fatt li anka fix-xogħol tagħna huwa importanti li il-partner persuna minn tkun ikun jagħtik support għaliex huwa xogħol li huwa bla ħinijiet. Apparti li għandek tfajla vera gustusa u mhijiex fajn in-nies. Però na fħafna però nixtaq u għada? Ija. Ija. Mix edha fil-flajn n-nis, però fil-istess ħin tifhem din ix-xena sew. Għax ovvjament hija hair stylist, tagħmel xar ta' ħafna kantanti u atturi u modelli. Eksirt tafa ġifieri? Fil-fatt eksirt nafa, iva. Kienet qed tagħmel xar Christabel is-sena l-oħra, kemm qegħdin attività illi kienet mistiedna, well, Christabel kienet attività ta' Christabel. Jien kont mistieden bħala ex-rebbieħ, tfajla tiegħi Loran kienet qiegħda hemmhekk bħala parti mit-tim ta' Christabel. Li jedossi per Christabel. Konninna nafu l-xurxin xi ħames snin qabel, imma so dejjem kien hemm dik id-daqsxej kesre. Spark, imma qatt ma ħadet il-fjalba. Xiex kont qed tistħi inti? Le, kien ħin ħażin, per eżempju, jikret f'relazzjoni, jiena le, mbagħad meta jikret single jiena kont f'relazzjoni. Sewa, kien hemm dal ħafna. Kien dal ħafna soap operizmu, eżatt, miżdikeb. Però naħseb illi naħseb waħda mill-iktar affarijiet illi qed nitgħallem napprezza fil-ħajja wkoll hija illi kemm importanti li wieħed fil-ħajja mhux tittaġġel biex tibla d-dinja jew imma li kollox għandu l-ħin tiegħu kollox. Missa doċ iddu li fuq teoriji, xamiltu mbaċċetti la di, ġifir kiena ija kiena tetti uħsi bxar Christabel. Ekku. U xamilti la? Le, kolla din impax bxu. Ġid diskors u la da t-telandi t-telandi. Da, dek ħireċ tkanta, ġifir kullħat t-soltu jkun eċitatu, jibdaw sejn la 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 u daw il-ħmerjiet kolla. U inti le, konti fukat fuq il-persuna tetti uħsi bxar Christabel. Ek, ġara? Xaħġek, uġaħġek. Umbat, kif tfajtila? Umbat, peress li kot għaddet niprezenta program u kol kelli xie biljetti għal. Ġifiri bissa ħatija u kol t-ġid. Disjem, fija, jom għanaf. Umbat, xie jumejn wara, konna edin, kienem ira l-osko għed kanta f-event iħor, u l-oran u kol ta' meċar ira l-osko, u l-kumpanja fej taħdem. U konna din hemmhekk, insomma jien kont qed impaċpaċ b'sħabi ma kontx naf li qed hemmhekk peress li ftit tal-ġranet qabel konna ltqajna u ratni jiena m'għandunaj ġwiet ġiet tajliha u rajt tipo kif inti bla minn hemm the rest is history kif jgħidu. Jiġifieri daw kollha li ltaqgħu ma kert kallejja u jgħidu le hello kif inti joqgħdu attenti għax iċ-ċans huwa li jmur oltre minn. Issa le. Imma jiena rigward il-mistoqsija li saqsejtni tal-familja u mhux familja. Kollox fħinu, kollox faqtu, ġifiri. Kem tarak li kollok tfal? Sana raw, marawx. Ma nippjanax daw l-affarijiet. Imma joġbuk hekk it-tfal? It-tfal inħobbhom ħafna. Tarak fir-rwol ta' missier? Eh, dik l-iktar ħaġa li kultant beżżani naqra x'it-tfal żbieħ hekk ma mbagħad wara dak tista' tihom il-ġenituri tagħhom tifhom mbagħad inti twar. Ovvjament tiegħek huma differenti meta jkunu tiegħek jistgħu differenti. Missa naraw, sissa m'hemmx pjanijiet fil-viċin jiena ngħidu hekk. Il-viċin il-pjan sissa huwa dan il-konsert li semmejna fil-bidu, t-tieni album tiegħi. Smani, ftit jie moħra jum San Valentino. Qed inħossok romantiku ħafna. X'id tipprepara? Xogħol tagħna u mużika u jgħid xogħol Valentin. X'qed tipprepara ma' Loran? Le, ankura tindoq, vera. Ankura tindoq. Nkun jgħat attività. Xi, ġifieri jum San Valentino mhux se tkun jgħat ma tfajla. Jum San Valentino ħadd tippreżentah il-programm? Jum San Valentino jaħbad il-ħamis. Tippreżentah il-programm. Mela, żgur nippreżentah. Xogħol tiegħek u dak huwa x-xogħol tiegħek. Xandu, bħali għana mill 24 sija nippreżenta. Ewwija, fatul il-ġurnata, ma fil-wet il-ġurnata tkun xogħol. Kif ħadd tippreparah jum San Valentino? Fil-verità. Għandek xi ħaġa fil-komma. Fil-verità aħna ftehmna l-lejliet għax lejliet
li huwa 13 ta' frar. Semmek nafs il-lej. Semmek nafs il-lej li t-sa. Just in case, just in case. Spess titku ħafna fuq televizjon. Kollok ħafna nis jamlu lek laffariet u għek. Forsi jamlu lek il-kalkoli. Jistajkunu. Le, l-unika ħagġa li kienu tinkun onestu għalli ġilin saddata. Eżat, allura just kont qed nifverifika. Lejliet kif jaqbel nofs il-lej, ovvjament jiġi San Valentin. Allura qed forsi nagħmlu nsajjar id-dar, għadu daqxejjek, relax id-dar, naqra tazza ilma tal-enep ngħidlu jiena. Ekku, xej ta' barra minn hawn. Mhux xej ta' barra minn hawn, ekku, naħseb jiena fil-ħajja tagħna tant inqatta'. Qiegħed issegwi bħalissa? Jista' jkun għax. Antizzija tagħha qiegħda? Mhux qiegħda antizzija le. Mela ma nistax insaqsi, għax ma rridx inħassar l-ekkjanijiet, għax kelli xi żewġ domandi li xtaqta. Jiena kont ħanni tolbok parir inti bħala persuna ta' ċertu hekk ideat u karizma u hekk se tipox parir it-tieni kieku inti. Lila, issa. Lila taħjar ma tiex parir għax forbux. Le, Lila instanti għamra parir, però Lila jekk tixtieq xi parir mbagħad ngħidulek inkiss inkiss għax inkella ħad inkixef kollox hawnhekk. Imma bil-qalb kollha. Jiena naħseb kif ta' inti wkoll aħna fil-ħajja tagħna. Qed narak kuntent dik il-kelma, qed narak kuntent u ferħanek in love. Ejju, aħna għandna kemm għadu la squashy face. In love. In squash, eżatt. Vera. Yes, yes, ekku. She's the one? Naħseb. Ġi li kantajtira ta' Robbie Williams? U l-ħok, diska waħda kantajtila li jista' jkun. Imma she's the one, ġi li kantajtila. Jina kantajtila. Doqqinna DJ Bajo, aħna għanna l-DJ Bajo. Ejja, tfaxħinna fl-isfont, she's the one, hija kanzunetta sabi għafna. Aħna waħda mid-dis. Iddedikajta l-xi tlet ex-girlfriends jiena. Inti? Ejja, ejja. Le, mela ħem ma doqqi li. Le, għandoqqi. Le, di, le, għandoqqi għaw. Doqqix fil-kas. Kienet sabiħa meta ħarġet u kienet. Jien Robbie Williams jġobni għafna, fatti Robbie Williams u għawet mill-roll bħala mużika speċjalment. U għed minn l-iktar personi li nammira. Ħafna sabiħ il-disko. Fil-konċert ta' jkolli wkoll ġiġ diski minn Robbie Williams, għaliex l-idea tal-konċert telqet illi xtaqt illi permezz ta' dal-konċert id-diski nuri l-vjaġġ tiegħi mużikali, minn kod nammira meta kont żgħir, ta' kbirt naqra, l-istil. Hawnhekk anke l-fjamma xelna ġifieri għaddejn bil-konċert. Romantiċi. Memx fejn taħlaq li l-inforra li għaddi kemm nagħmel ġdida ma ma importax. She's the one. Emmu, eh? Emmu. Emmu. Il-konċert se jkun jinkludi fiha? Il-konċert ħajkolli diversi mistednin kantanti li anka għajnhom reċenti fl-X Factor, fosthom Karen Duff il-liftit tal-ġimgħat ilu għamilna video flimkien ta' diska minn A Star Is Born, Nicole Frendo aċċettat ukoll l-istedina, ħajkolli ovvjament hija Kevin Paul u Kirsten Graham illi huma parti mill-band tiegħi. Għandi diversi mistiedi bħalissa għax l-lista hija naqra twila. Għax hemm pereżempju ftit huma sorpriża. Da tletin sena kemm ħajdu mu għaddejjin. Il-kunċert tiegħi eżin jiena ħan kolet nagħmel satejn. Però qabli ħajkun hemm kantanti oħrajn illi ħajkunu qegħdin nagħmlu dak li jgħidu supporting act. Kif jispiċċa l-konsert ħajkolli xi DJs u hekk ħajkun akkumpanjati minn kantanti differenti. L-iskop kollu ta' dan l-attività hija fil-fatt biex niġbru ktar fondi għal Richmond Foundation illi din il-ġimgħa kelli loq iċ-ċans illi immur hemmhekk u niltaqa' magħhom u nara x-xogħol siewi li ovvjament huma jagħmlu. Okay. The Richmond Foundation tagħmel miżibilju ta' xogħlijiet, però. Ġieli nisimgħu kultant żmien hekk Richmond Foundation, però ta' qiegħ billi nfakru wkoll x'tagħmel eżatt ir-Richmond Foundation. Ekku, ir-Richmond Foundation fil-fatt waħda mill-ikbar irwoli tagħha huwa ovvjament li tipprovdi counseling għal min jixtieq jkollu bżonn min jitkellem, għandhom il-free phone għal min ikun għaddej periodu jiebes forsi m'għandux ma' min jitkellem, però xogħol ieħor li għamlu huwa li persuna wara li joħroġ minn forsi żmien ġewwa l-Isptar Monte Carmeli isipru f'sitwazzjoni ta' diffikultà bħal meta persuna jkun ilu l-ħabs u hemm ovvjament ukoll transition period. Transition period, eżatt, rehabilitation. U hemmhekk Richmond jgħinu. Richmond Foundation fil-fatt għandhom diversi establishments fejn ikunu qegħdin jgħinu
klienti ta' Monte Carmeli biex imbagħad eventualment anka jsiru iktar independenti. Dan huwa wieħed minn ħafna xogħlijiet differenti. Kif il-kunċert meta se jsir? Ħajsir fil-5 ta' Mejju. Veri baqa'. Imma qed naħsiblu minn issa. Ibdew waħsbux se tiġu libsin. Hawnhekk qegħdin naraw il-poster uffiċjali wkoll feluq it-30 sena ta' Kurt Kallejja għal il- lajnuna li ħajkun hemm, jew ħana mela mod ieħor. Id-divertiment li se jsiru ċelebrazzjoni u l-gost ħajtu pjaċir iktar li Richmond Foundation għaliex parti li wieħed ikun qed jagħmel cheers għal Richmond Foundation ħajkun hemm ukoll doża ta' jnuna propju lil din l-istess fondazzjoni. Stil ta' mużika. Sħiħa ta' nies. X'għandhom jiġu jilbsu, ejja nikrew tema, jew għadek maħsibx fuq. Le, l-ħwejjeġ biex jieħdu pjaċir, biex jisnu, biex jaqbżu, biex jolew. X'inhu l-kulur favorit tiegħek? Fil-verità huwa l-burgundy l-kulur favorit tiegħi, ma nafx għalxiex, meta ħares leħet ini ċertu hekk tranquillità, ma nafx. Ma mela l-lura nagħmlu biċċa tax-xogħol. Ma nafx kellu tajt inti naf. Kull min jattendi irid ikollu xi ħaġa burgundy. Imqar ħaġa waħda. Imqar ħaġa waħda, issa jekk tkunx il-libsa, jekk ikunux il-kalzetti, iż-żarbun li hawn żrawens bieber. Xi ħaġa, xi fascinator f'xarhom. Nuċċali tax-xemx. Jew nuċċali tax-xemx. Inti tħobb tilbishom dawn in-nuċċali. Ħobb il-nuċċali tax-xemx. L-ewlet tipproteġi l-għajnejn hu. Ma fissasinu ma kullu kollu. A parte mill-li kullu, xkon toqt tiħu xsibt nemmes minn wara jomu ma jkunu xeffejnu ma jnej. Għan nemsu fl-imkien, għalli xandi 5 personaġġi jistennewna u kif namel ta' kull ġima għan itolbok ta' tini adġettif għalijom. Tlaqna, għona raw naqra il-min għanna unek, fidejk biex tiġeħdejja, mela, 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 umu imxi, nubietek maħfura. Insomma, dik tikka diffiċli biex jgħidu għalilek, imma jidher illi xajet fi triq tajba. Ħalli naraw il-min għandna hawnhekk l-ewwel kantanta. Għandna 5 kantanti. Karizmatika. Karizmatika Claudia Faniello. Ħafna. Ġieli kantajt magħha? Qatt ma kantajna flimkien kol din naħdmu fuq proġett, Claudia jkoll mistiedna fil-kunċert, kombinazzjoni. Għaliex fis-sena tal-Eurovision 2004 Claudia kienet tieni b'diska verament sabiħa pure. Ija. U kol qegħdin naħdmu biex nikkrejaw duett ta' din id-diska li nkunu qegħdin inkantawha jiena. U ħatamluha fil-5 ta' Mejju. Ħanamluha. Tajjeb, mela minn għand Claudia tlaqna għal għand Jessica Muscat. Jessica Muscat, kantanta illi l-stage tixelu bl-enerġija taħ, enerġetika. Ek, vera, nħu pjaċir illi metan kunnu għedi per-exempju xie performance, nar għax jirne xie la tajem n-nis u t-engħeġa. Jinn nara feroċi, ek. Feroċi, feroċi jie tajba. Di għanda dik il-seta tija, enerġetika ju feroċi? Feroċi, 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 għazbitni feroċi. Mela, mit-tigra Jessica għal Al-Petra. Al-Petra. Hemm ħafna sabiħ, proset il-Markelin li... ħafna aġġettivi għaliex... Da' ritratt vera sabiħ ta' Petra. Petra, ovvjament inni nafa mill-2010, għaliex l-ewwel darba li parteċipajt fil-Eurovision, kienet qiegħda tipparteċipa wkoll. U minn hemm dejna nitkellmu ma' dak iż-żmien konna isna nikklexxjaw ħafna konna ma tantx konna. Vera ma kontux tingwalawha. Ma kontux tingwalawha. Karattri differenti. Però dan l-aħħar sentej tlieta darba minnhom rajta tkanta l-belt. U għaf ngħidilha proset għax ovvjament bla dubju taxi anke kif rajna f'dawn il-ġimgħat f'X Factor leħena faqa kull minn. U anke vera mmirajta li daħlet għall-X Factor. U baqgħet sal-aħħar programm sal-finali. Ġifieri jiena jkolli niddiskrivija koraġġuża. Koraġġuża. U determinata anzi. Koraġġuża u determinata, naħseb li joqogħdula it-tnejn li huma. Nimxu għal ħaddieħor hawnhekk mela. Karen Dafty. Karen Dafty, iva. Rock and roll. Għaj fimni, għawnek għak jider, ma nafx minn fejn irreġlu, meġibu dar ritratti. Jena naħseb li diskrevija. Ma nafix jena, rajta l-ewel darba f'X Factor, il-rimarka li dwara Ben Kamil biex nkun onest ukoll, ma m'għandix idea. Cool, bizla taħdem intelligenti, t-studja l-midwife fil-waqt li tagħmel ħafna proġetti fil-mużika, ġifieri nammira ħafna li manka mill-X Factor baqgħet għaddejja, baqgħet
mux jisu kif spiċċak s-faktar ma smajnix iktar bija. Diti strateġiki finija għal-parti tijak? Bil-bergi d-dilist. Eżat, xara nirranġaw naqra. Anka il-malja taħħa. Bergen, ditak il-kolu? Bergen, ija, vera, vera. Kif inizi tibqa' ġej għall-parti? Mela intom kollha li tridu taraw lill-misdaf allura. Ta' kollha tfajliet intet tażilhom. Ħames kantanti nisa sewħa. Jasmine. Nistgħu nsemmilek, jekk trid insemmilek ħames kantanti rġiel mbagħad. Kif trid, kif trid. Jasmine. Kombinazzjoni New Year's Eve kont qiegħed xogħol magħha. Tajt naqata, kont għan niprofa nott ix-xogħol. Le, nirriżiv kont xogħol l-aħħa. Brava, ħafna brava. Iktar mill-oħrajn? Issa, ja tpoġġilix, kuħadd għandu l-signature tiegħu, kuħadd għandu dak li jagħmlu uniku. X'aġġetti fatti jagħmela? Brava, iżha ħaddekku. Bravo, l-floor manager tiegħi. Naqbel miegħek. Naqbel miegħek. Jasmine. Ma nafx, vera. Brava. Intelligenti, u ambizzjuża wkoll ħafna. Qed tistudja għal-dentist. Nammera ħafna. Semmek biss. Ġieli kantajtu flimkien? Mela. Ġieli kantajtu flimkien? Għamilna Beauty and the Beast, darba kantajna flimkien. Inti kont il-Beast? Jiena kont il-Beast, ovvjament. Ovvjament New Year's Eve kifat lek li għadda minna serata sħiħa flimkien kena show verament sabiħu ħadna pieċir ma' n-nies ukoll. Tajjeb, mela dawk huma l-ħames kantanti li għandna lik, ovvjament kif taf inti sibilhom il-kelma eżatta kif toħroġ minnhom. Nifraħ lek. Grazzi ħafna. Nawguralek minn issa mhux biss sal-ħamsa ta' Mejju, imma wkoll li min wara l-ħamsa ta' Mejju jibdew the best of 30. Jalla. Jemmek. Nirringrazzjak. Ridu naraw materjal ġdid. Ekku. Fatti anka ftit tal-ġemat qabel il-kunċert ħankun qegħdin noħorġu single ġdida mill-album il-ġdid, it-tieni album tiegħi. Jiġri għaddej ix-xogħol. Single ġdida? Meta kert tkalleja m'għadux single. Eżatt. Grazzi ħafna lilek mill-ġdid, aħna mmorru għall-waqfa ta' telebeħ, inkunu magħkom minn hawnu kwart oħra jdumu dawk. Ekku. Għall-kwart oħra. Jean-Claude Mikallef jirringrazzja lil MAF Hairdressing għax-xar, Maison de la Beauté għal trattamenti ta' żbuħija u Sira Gazzo għal żraben u ħwejjeġ. Bibtej nsemmilkom jina Peter fi semliza fil-għakom untikom merba dan il-teleshopping. Teleshopping illi l-lum għandi għalikom prodott illi konna nbijaw xi 18 snin ilu. Suċċess kbir. Mbagħad inqata' mis-suq sparixxa, però mbagħad fuq domanda kbira ġenerali, mondjali mid-dinja kollha. Tajjeb, reġgħu qabdu jipproduċu dan il-prodott, tajjeb illi kulħadd qed iċempel dwaru. Il-prodott jismu Fast Sew, jiġifieri ħadd ħiġi ħaġa ta' malajr. Inti kemm il-darba tkun ħireġ u tmullek il-keffa tal-qalziet. Kemm il-darba tkun ħireġ u jiżaratlek il-qalziet jew il-libsa. Tajjeb, issa għandna din il-magna taħdem bil-betri li mhumiex inkluż imma ovvjament il-betri issibu tixtruhom minn kullum kien erba double A pencil batteries biex niftehmu. Tajjeb, tagħmel il-ħajt li trid inti kif għamilti nara għamilt l-abjad. Tajjeb il-ħajt tafas u ovvjament inti taqbad ħejt dak li jkollok bżonn. Waraw daqs xejn, tajjeb, kemm hija faċli biex wieħed iħin. Waraw daqs xejn ħbib tiegħi. Ġifieri jekk inti issa għandek bżonn xi keffa ta' malaj, jew għandek bżonn tħeġġ xi żib ta' malaj, għandek il-Fast Sew inti illi ħadd ħejt għalik. Nafu li ħafna mill-materjal ikun ibes u allura ma tistax tħidu bidejk għax tibda tweġġa, tajjeb u allura di għandek is-saħħa tal-Fast Sew issa. Għanna prezz ukoll fantastiku għalikom li jinkludi il-Fast Sew, isimgħu niftit. Ħantukom wieħed 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 minn ċotti. Hemm huma kulur differenti, għax aħna ovvjament ma nkunux nafux kulur ħatużaw, ħantukom kulur differenti. U ħantukom ukoll daw ir-rukkelli li għandek 4, 7, 8, 9, 10 oħra rukkelli.
عندك وكل اثنين أخرى، عندك الأبارات باش تدخل الهايطة من جوا اللبرة أراو دا إشي هنزوم مدي ياك ويف طيب باش كنت تدخل الهايطة جوا اللبرة انتي داك الأبارات أراو دا إشي هنتوكم لبرة اكسترا وكل اداونك طيب وهنتوكم دا الأبارات اللي دان اوفيامنت يخلاونك في الجنب سكونت يك عندك شل منشوت الأسير طيب الركل الأسير ونكلا المنشوت أراو دا إشي جفري دي تخلاوك سكونش خطوزا دي تسوى بس 39.90 إما من الشامبة لسا حبيبتي جاي سنتوكم تنين على 99 أورو سنتس متال أورو أمي 2 for 39.90 جاحنا نتوكم تنين كلوش دوبيو نتوكم وكل المنشوت نتوكم وكل الركيكر نتوكم وكل اللابراسيدا كلوش دوبيو لأدن تراو على بريتسا 39 أورو و 90 سنتس متال أورو على فيتني واحدة ليك واحدة الطفلة واحدة لتحتك واحدة لتفوقك واحدة المامي واحدة الكوجينة واحدة النن واحدة النن فيتني دو انتم الامبورتانتي اللي انت اختفت لفرتا تايب او عندك تنين ċempru nasa stess, 2 wieħed li ta' 4, 2 8 4 4, 2-1-3-4-2-8-4-4. Il-fast sew iva sew qegħdin taraw u sew qegħdin tisimgħu min qed jgħid imma jiex qed nara fuq it-televizzjoni, dir bis-serjetà ġew ġabu għalbeħ minna daqs kemm kienet tajba, iva bib tiegħi, ġan ġibna minna, kemm tafas il-push button u intaqbad ħejt tajjeb u tmexxi fejn trid inti u waraw daqsxejn kemm hija faċli biex wieħed jagħmel ħjata tajjeb araw daqsxejn, u qed iħid.